Fost l-iktar liġijiet effettivi fil-ġlida kontra l-korruzzjoni li ma sabux posthom fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista hemm dik tal-finanzjament tal-partiti politiċi. Meta kien mistoqsi dwar dan f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata fid-Dar Ċentrali it-3-5 ta' frar fis-7 wara nofsinhar, Simon Busuttil wieġeb hekk. Mela ħanibda mill-aħħar mistoqsija tiegħek dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Aħna diġà ppreżentajna, Jurgen, abbozz ta' liġi fil-Parlament. Dan l-abbozz ġie mħejji mill-ex deputat Franco De Bono u dan kellu l-approval u l-endorsement tal-Gvern, inkluż tal-Ministru Chris Sajt. 21 sija wara din id-dikjarazzjoni tal-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil indirizza konferenza tal-aħbarijiet fl-istess post il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Mistoqsi dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, Lorenz Gonzi konferma li din il-liġi effettivament qatt ma tresqet fil-Parlament, bil-kontra ta' dak il qal Simon Busuttil. Ma laħqitx għaddiet dik il-liġi. Qatt ma tresqet? Le, uffiċjalment qatt ma tresqet. Id-deputat Franco De Bono bħala assistent parlamentari fl-uffiċċju tal-Prim Ministru kien ilu mill-2011 li ħejja bozz ta' liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Iżda kif ikkonferma Lorenz Gonzi stess, din il-liġi baqgħet qatt ma tresqet fil-Parlament. Il-Partit Nazzjonalista ilu jwiet liġi għal-finanzjament tal-partiti sa mill-1996 u fl-Ewropa, Malta u l-Albanija huma l-uniċi żewġ pajjiżi li għadhom sal-lum mingħajr liġi bħal din.